Hobni iħares kelmti. Għalina aħna naħsbu li l-imħabba hija emozzjoni, sentiment. Imma l-Kristu l-imħabba hija għażla, hija impenn. U ġala darba intom eżies Claire u George illum għażiltu li tikkonsagraw l-imħabba tagħkom fl-imħabba ta' Kristu. L-imħabba ta' bejnietkom tridu tħabbirku ħafna biex min issa l-quddiem ma tibqax biex sempliċement sentiment, emozzjoni, imma ssejr għażla. Jien Claire nilqalilek George bħala żewġi. Permezz tal-grazzja ta' Kristu inwiet li nkun fidila dejjem lejk. Fil-ferħ u fin-nigħed, fis-saħħa u fil-mard, u li nħobbok u li nirrispettak tul il-jiem kollha ta' ħajti. U issa nippreżentalkom il-din il-familja l-ġdida ta' George u Claire u nagħtuhom ċabċiba kbira minn qalbna.